jixtri l-aperturi tal-PVC. Basikament, ovvijament fil-passat kienu kolla il-prodott l-antik tal-alluminju li huwa kelma teknika huwa kol d'alluminju. Ovvijament il-kol l-alluminju l-antik ma kienx joffri insulation mill-profil. Il-PVC il-vantaġġi tiegħu huma fuqlita. Waħda hija li huwa thermally insulated tfisser li kesħa u sħana ma tittrażmettix mill-profil. Il-vantaġġ li huwa sound insulation, huwa sound insulation għaliex il-metru ta' kif jara huwa ħafna ta' elevat u ħafna ta' aħjar mill-sistemi li joffru tal-alluminju l-antik. U ma tagħmel security. Is-security tiegħu is-sistema tal-PVC irid li għandek locking systems ma' dawra kollha tat-tieqa. Ovvjament il-prodott huwa magħruf ħafna iktar sigurta u ħafna iktar secure tal-armalat. Basikament l-iżvantaġġ tal-alluminju l-antik huwa li fix-xitwa partikolarment jixxarrab l-hekk ġewwa għaliex ovvjament jiksaħ minħabba l-kesħa li jkollok barra u minħabba s-sħana li jkollok ġewwa jikkrea kristalli tal-ilma li jdulhom li jiġi bħala ilma mal-profil. U apparti minn hekk ukoll dik il-problema li jkollok il-profil li mxarrab jikkawża li wkoll moffa ġewwa l-ħajt madwar it-tieħa. Il-PVC il-vantaġġ li peress li huwa plastik bażikament ma jittrażmettix kesħa u sħana minn ġo fih. Allura awtomatikament jekk inti għandek il-kesħa barra mhux se jkollok mhux jkollok il-penetration tal-kesħa ġewwa. L-istess fis-sajf għal Malta aħna mbagħtu ħafna bisħana, allura ovvjament jekk inti għandek is-sħana barra mhix se titħollok is-sħana ġewwa bħalma jagħmlek l-alluminju normali fis-sajf. Waħda mill-affarijiet ukoll hija li fejtwal sound insulation peress li l-PVC huwa plastik għedin is-sound ma jittrażmettix ma jgħidix miġor plastik u mhux tal-lijek tal-li l-PVC għandu żewġ gaskets minn fejn wieħed. Sorry, għandu żewġ gaskets fejn jgħal l-PVC. Allura ovvjament għandek eluq ħafna ħjar. Fejtwal security, is-sistema tal-PVC għandha locking system minn dawra mattiħa kollha li jkollha diversi points of closing meta wieħed daħal il-handle jingħala f'ħafna posti differenti u għalhekk ovvjament tieħu tofilek sistema iktar elevata ta' security.